Sillej, fil-palazz fejn naħdmuni xuġġat waħda tinkiter li gerxet il-kolla, sa anka l-pejxu. Is-sinjura qamet ħanxar, għax l-istatwa li kella ebet. Ir-rid sartu antika, u rid tal-familja qalet. Jien ma nafx tarala. Tixxammu, rata mqaret. Kontet ngħidilkom, għax dil-koka qasmet l-qalbi bir-riħa. Anka Bertu l-porter sparixxa. Fej maru ġej lura jien ma nafx u kolli nammetti, għalhekk għandi naqadiqa. Insomma, tkunu law, għaddu, miftuħ dejjem il-bib, u kif tkunu magħna naqraw xi ktieb. Hawn, u dis-sena mhux talli ma keċċewnix, talli tawni promotion. Ħankompli naqralkom. Ġew qalilha jismu Spotty u bukħajta tagħtu jiekol u bdiet tmellislu rasu. Ġew staqsija, mela kulħadd ismu jibda bil-bu hawnhekk? Iva, weġbitu bukħajka, kulħadd skont il-karatteristika tiegħu. L-aħwa ltaqgħu mal-monstru u raw x'kien dan il-monstru li kien qed jinkwieta lil Bufies. Kif kienu qegħdin jitkellmu, jiġri xi ħadd lejn Buslim u beda jgħajjat. Buslim, il-monstru ġej jiġri lejn il-pjazza. Buslim ta' ordni lil kulħadd, idħlu fid-djar u ssakru. X'monstru hu staqsa ġew? U Buslim beda jispjegalu. Dan il-monstru kollu suf, ma nafux mnejn ġie. Imma kultant jasal saħdejna u jipprova jaħtaf lil xi ħadd minna. Aħna nibżaw minnu u ma nafux niġġieldu. Ġew dar fuq il-kelb, Spotty, ejja ħanejnu lil dawn il-ħbieb il-ġodda tagħna. U Spotty nebaħ waħda. Lil bukħajka ġew qalilha, tista' jekk jogħġbok tieħu ħsieb lil ħija żgħir. U bukħajka u Buslim ħadu lil Frank f'post sejf. Ġew Spotty baqgħu f'nofs il-pjazza waħedhom, jistennew ħalli jaraw x'tip ta' monstru kien ġej. Ġew qabata sluġ kbir u żammu sod f'idu. F'daqqa waħda il-monstru tfaċċa, kienet gurilla li bdiet twerżaq u tajjat. Issabbat b'saqajja iju timxi u tqanqal sal-trapp. Qabdet siġra żgħira u qalata. X'ħin lemħet lil Joe u lil Spotty ġriet għal fuqhom. Joe iddefenda ruħu bla sluġ u kien se jfajrilha daqqa bih. Meta Spotty nebaħ waħda kbira u mar quddiem il-gurilla. Il-kelb u l-gurilla jagħmlu ħbieb u l-gurilla tmur mal-aħwa u ssib posta fiż-żu. Il-gorilla wafqet u bdiet taqbes quddiem Spotty. Il-kelb beda jdur magħha u hi iddur warah. Donnom kienu qegħdin jilagħbu. Ġew induna li dik ma kienx gorilla selvaġġa. Mar ħdejn Buslim sakemm Spotty kompla jilgħab mal-gorilla u talbu ħabel. Buslim ġablu ħabel u Joe għamel ingassa u tefaħħa f'ras il-gorilla. Bekk seta' jikkontrolla. Joe beda jmexxi lill-gorilla fejn iritu u Spotty kien joqgħod jimxi ħdejha. Qishom saru ħbieb. Il-kreaturi ta' Bufies ħadu gost li l-monstru kien ikkontrollat. Imma ġie Buslim u lill-aħwa qalilhom li l-kurrent kien se jerġa' jiġi. U jekk iridu jmorru lura lejn id-didja tagħhom, kellhom jaħsbulu.